Il-Prim Ministru Robert Sabela huwa bissiffukat biex jiddefendi lil dawk ta' madwaru, flok jiddefendi lil poplu Malti u Awċi billi jagħmel ċert li l-istituzzjonijiet jaħdmu kif suppost. Dan qed ikompli joħroġ ċar jum wara jum, hekk kif matul l-intervista li saritlu minn 3 ġurnalisti indipendenti huwa jkompla jsostni dwar l-importanza tar-riforma fl-inkjesti maġisterjali. Mistoqsi dwar il-libertà provviżorja li ngħatat lil Jorgen Fenech huwa qal li din hija materja sensittiva. U skontu iż-żmien biex Fenech jingħata l-ħelsien kien għadu ma skadix, dan minkejja li kienet il-Maġistrat Edwina Grima stess li saħqet li l-biżgħat li l-qorti kellha biex fix-xhur preċedenti ma aċċettax il-libertà provviżorja fil-konfront ta' Fenech għadhom preżenti. Madankollu għandha d-dara mal-ħajt, mhux hekk biss iżda fil-konfront tal-kritika li qed tirċievi s-sistema ġudizzjarja. Kemm il-medja indipendenti kif ukoll minn membri li kienu parti mill-Partit Laburista qabel qal li riżorsi kollha li kellhom jingħataw lill-qrati u lill-korp tal-Pulizija ingħataw. Mela, ir-riżorsi kollha li kellna nagħtu lill-qrati tagħna u l-prosekuzzjoni fuq kollox biex jistgħu wettqu x-xogħol tagħhom tajnihom l-istess it-tisħiħ tal-korp tal-Pulizija. Ma naqbel miegħek xejn meta semmi diżorganizzazzjoni fl-investigazzjonijiet. Dan ukoll fid-dawl li l-konklużjonijiet tal-inkjesta interna li kien talab il-Ministru Michael Falzon kienet irrakkomandat li jkun hemm aktar riżorsi u li jiżdiedu il-maġistrati biex tiġi miġġielda il-vjolenza domestika. Però għala bela s-soluzzjoni kienet li l-prosekuzzjoni żdiedet biktar minn kemm żdiedet il-popolazzjoni. Jekk tara l-mod kif żdiedet il-riżorsa tal-prosekuzzjoni, ħafna u ħafna iktar mill-proporzjonalment ta' kif żdiedet il-prosekuzzjoni, ta' kif żdiedet il-popolazzjoni. Intant mistoqsi iktar dwar is-settur tal-ġustizzja. Robert Sabela baqa' ma spjegax eżatt se tkun qed tinkludi eżattament ir-riforma fl-inkjesta maġisterjali, però minn kliemu ħareġ ċar u tont li dan se jkun qed isir biss biex jiddefendi lil dawk li dwarhom tinfetaħ inkjesta wara li jkunu pubblikati rapporti fil-ġurnal. Eżempju minnhom ikun ir-rapporti li saru dwar il-Ministru Clint Camilleri. Ma jistax ikollna aħna persuni li jinxtaħtu f'inkjesta maġisterjali. Purament għax xi ħadd jidhirlu illi kien hemm artikolist illi xeħet artiklu fil-gazzetta u bbażi tiegħu inti tispiċċa ġo inkjesta maġisterjali. Dan fil-waqt li kompla jiddefendi lil nies tiegħu fosthom lill-eks Ministri Chris Fern u Edward Cicluna li skontu mhux xieraq li qed jaffaċċjaw proċeduri kriminali. Waqt din l-attività, Robert Sabela kien mistoqsi wkoll dwar is-saħħa u kif il-kostruzzjoni qed taffettwa s-saħħa anka dik mentali u defenda ir-regolamenti li daħlu f'dan is-settur mingħajr ma indirizza il-problema tal-istorbju u l-impatt li din tħalli fuq il-poplu Malti u Awċi. Dan minkejja li ammetta li din il-problema jifhimha hekk kif qed taffettwa lilu wkoll. L-ewwel bena taħdejk u mbagħad bena taħdejk tan-naħa l-oħra mbagħad bena ta' warajk. Mhux faċli. Jidnejx floli u tiddejjaq tara dak il-proġetti ta' eskavazzjoni qegħdin ħdejk u mbagħad il-jackhammer, il-musmar, qed jużaw il-katina, ġifieri tifhem li dawn huma affarijiet illi jdejquk. Intant f'din l-intervista komplew ukoll l-attakki fuq il-medja indipendenti fosthom Dixif News u l-misinformazzjoni dwar id-dikjerazzjonijiet tal-asti li għadhom ma ġewx preżentati fil-Parlament minkejja d-dikjerazzjonijiet ta' Bela bil-Prim Ministru jgħid li jrid jagħmel riforma anka dwar id-dikjerazzjonijiet tal-asti. Marija Borċ, Annet News.